F'intervista fuq il-ġurnal The Times, 3 kapijiet eżekuttivi ta' 3 kumpaniji ewlenin f'Malta, il-Playmobil, Trelleborg u Tully Products, qalu li l-mod kif il-Gvern qiegħed iżid il-kirijiet tal-art tal-fabbriki flimkien marrati eżorbitanti tal-enerġija qed inaqru fil-kompetittività ta' Malta. Andy Gettesy ta' Tully Products stqar li hawn 3 kumpaniji li rridu jespandu l-operat tagħhom f'Malta u jimpjegaw aktar ħaddiema imma issa dawn il-proġetti twaqfu. 40 sena ilu għal Gettesy il-priorità tal-Gvern kienet illi joħloq l-impjiegi, imma llum il-priorità għall-Gvern hija li jabbi kemm jiflaħ spejjeż fuq l-industrija. Il-Managing Director tal-kumpanija Trelleborg, Martin Hignett, qal f'intervista mat-Times li l-kumpanija tiegħu ser tispiċċa tħallas għal enerġija id-doppju ta' dak li qed iħallsu 17 il-fabbrika ta' Trelleborg imferxin mad-dinja kollha. Qal l-investiment li kien ser isir f'Malta twaqqaf u x-xogħol li kienu ser jieħdu l-ħaddiema Maltin issa mar lejn l-Iżvezja u l-Polonja. Il-Managing Director tal-Playmobil Malta, Helga Ellul, stqarret li l-inċentivi tal-Gvern lill-industrija biex din issib soluzzjonijiet alternattivi għall-enerġija mhumiex adegwati. Hija qalet li l-investimenti li l-Playmobil għamlet fl-impjanti tagħha huma ferm akbar mill-ispejjeż li jagħmel il-Gvern biex bnienhom il-fabrika. Issa qalet Helga Ellul il-Gvern qiegħed jipprova jagħti valur lil dik l-art li kien huwa stess li joffra biex inħolqu l-impjiegi. Helga Ellul qalet li l-Gvern qed jieħu lill-industrijalisti for granted. Dan ma jfissirx li huma jridu jitilqu minn Malta, iżda jfisser żgur li dawn l-industri mhux ser ikomplu jespandu u jekk ma jespandux, l-industri ser jaqgħu lura. Andy Gettesy ta' Tully Products qal li dawn it-twissijiet qegħdin isiru għaliex jixtiequ li Malta tirnexxi u tattira investimenti ġodda leha. Andy Gettesy qal li huma m'għandhomx jaqsmu mal-politika u lesti jaħdmu ma' kulħadd.